Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Is-sena li għaddiet inxtraw ftit aktar minn 11,000 ktieb ġdid għall-libreriji pubbliċi madwar il-pajjiż. Dawn inxtraw b'investiment ta' madwar 78,000 euro. Dan ħareġ minn tweġiba tal-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici fit-tweġiba għall-mistoqsija parlamentari u ħabbal ukoll li matul l-2022 kien hemm kważi 20,000 donazzjoni ta' kotba mill-pubbliku u mill-Kunsill Lokali lill-libreriji pubbliċi. Intant fit-tweġibiet għall-mistoqsijiet parlamentari oħrajn, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima ta' dettalji dwar kemm inxtraw jew ingħataw kotba bħala donazzjonijiet f'istituzzjonijiet edukattivi terzjarji. Fil-librerija tal-Università ta' Malta is-sena li għaddiet inxtraw aktar minn 1,700 ktieb, filwaqt li l-istess università irċifiet aktar minn 1,200 ktieb bħala donazzjoni. L-Emkast xtara 168 ktieb u sar investiment fuq 102 e-books, filwaqt li rċieva 77 ktieb bħala donazzjoni. Is-sena l-oħra għall-librerija tal-Junior College inxtraw 453 ktieb waqt li natawla kważi 2,700 ktieb bħala donazzjoni.